L-Ewropa għad għandha l-ikbar numru ta' imwiet kawża tal-COVID-19. In-numru ta' imwiet fl-Italja tela' 12,428 bin-numru ta' każijiet ikkonfermati żdied b'madwar 4,000 persuna infettata. Spanja issa għandha 94,417 il-każ u s'issa l-Coronavirus qatel aktar minn 8,000 ruħ. Fir-Renju Unit tilfu ħajjithom ftit inqas minn 400 persuna oħra. In-numru ta' imwiet issa jlaħħaq l-1800. Fl-Istati Uniti 3 minn kull 4 Amerikani jinsabu magħluqa fi djarhom hekk kif 32 stat minn 50 jinsabu f'lockdown. It-tlieta il-każi ta' Coronavirus fl-Istati Uniti telgħu għal aktar minn 174 każ ikkonfermat, dan filwaqt li tilfu ħajjithom aktar minn 3,000 persuna. U s'issa l-Coronavirus ħasdet il-ħajja tal-fuq minn 40,000 ruħ. Intant il-Korea ta' Isfel se tkun qed timponi pjena ta' sena priġunerija jew multa ta' $8,200 Amerikan lil kull min jikser il-kwarantina. Din il-liġi ser tidħol fis-seħħ fil-5 ta' April. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.